irkibt il-karozza 202 li kienet sejra li ħaddingli. Spiċċajna xi wasalna l-Università fej l-entrance tal-Università. Il-karozza hemmhekk ibidel ix-xufier, il-xufier iddeċida li jinżel minn fuq tal-linja, tefa' il-bass u telaq lem u ħalla l-karozza nittendi għal 15 minuta. Dan mhuwiex vera x'anki kien hemm passiġġieri li kellhom tikit ta' satejn sewwa ġifieri u aħna spiċċajna ġifieri hemmhekk fix-xemx fis-sħana u qed nistennew il-driver biex jiġi isuq il-karozza. U m'għandek xejn indication ġifieri la fejn sejra xejn, ġifieri min ikun hemm fuq il-karozza ma jafx fejn għandu jieqaf. Is-soltu kien ikun hemm vuċi, min ikun nieqes mid-dawl ikun jaf fejn sejjer, min jgħid li trasport huwa miex il-qudiem ma nafx għax ma jużawhomx.